Għadda waktar minn ġimgħtejn minn meta Lorenz Gonzi fil-maġġoranza fil-Parlament. Imma tiġi għaddew kważi xahar u nofs minn meta Lorenz Gonzi ħabba rixa fil-kabinett, Carmessu Bonnici tilef parti sostanzjali mid-dekasteru tiegħu u Franco De Bono iddikjara il m'għandux fiduċja f'Lorenz Gonzi. Franco De Bono ilu sa mis-sena 2009 jipprova jsemma leħnu fil-Parlament u l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. F'ismu personali ħareġ stqarrija biex jikkritika lill-Ministeru ta' Carmessu Bonnici. Astjena fil-Parlament dwar id-dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni tal-Pulizija, qal li ma jaqbilx mal-mod li bih Carmessu Bonnici qed imexxi l-intern u dak iż-żmien il-ġustizzja. Saħansitra ddikjara li m'għandux fiduċja fil-kollega tiegħu fuq l-istess bank tal-Gvern, il-Ministru Carmessu Bonnici, u dan għal diversi raġunijiet. Diversi opinjonisti fil-jiem li għaddew qalu li din il-kwistjoni daħlet lil pajjiżna f'instabilità li tista' tissolva biss permezz ta' elezzjoni ġenerali. Dwar dan Carmessu Bonnici dejjem żamm f'ommu sikert. One News prova jeħu reazzjoni tal-istess Ministru Carmessu Bonnici dwar Franco De Bono. Din kienet ir-reazzjoni tiegħu. Mhux se nagħti ebda kumment fuq da, ġifieri tista' ma saqsinix. Jek sa saqsini fuq di. Ikkommenta għalek fuq affarijiet oħra. Mhux se nikkommenta għalek, meta jkun il-mument tikkommenta. Ħanilek, mhux brabta apparti il-vot. Mhux se nikkommenta għalek, piuttost saqsini fuq mhux se nikkommenta għalek. Hekk jogħġbok dejjem. Ma ħoss li llum huwa l-mument li għandi nikkommenta fuq. One News staqsa lill-Ministru Carmessu Bonnici biex jagħmel appuntament miegħu għall-intervista. Iżda din ukoll ġiet irrifjutata. Meta nħoss illi huwa l-mument ngħidlek. Però moment dritt imma n-nies qed jaħdas. Inti kont mhux qed inċaqat ebda dritt ta' ħadd. Kritika ta' Franco De Bono. Jiġi taf li kont fil-kumma. M'għandix xi messaġġ. M'għandix xejn. M'għandi ebda kumment x'intik.